Bosta laqgħu l-ewwel proposti li ħabbar fl-ewwel jum tal-kampanja elettorali l-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela. F'laqgħa li l-amministrazzjoni tal-Partit Laburista u l-kandidati Laburisti kellhom man-nies fraħa ġdid issemmew proposti pożittivi li ser ikomplu jtejbu ħajjet in-nies. Issemmew il-mediċini b'xejn li l-Gvern Laburista ġdid qed iwiegħed li jagħti lill-anzjani kollha żidiet ambizzjużi oħra il-pensjonanti u tnaqqis fit-taxxa tal-ħaddiema u n-negozji. Il-Partit Laburista permezz ta' fost oħrajn id-Deputat Prim Ministru u d-Deputat mexxej Chris Fern, il-President tal-Partit Laburista Dr. Ramona Attard u l-Kap Eżekuttiv George Azzopardi iltaqgħu man-nies, numru ta' ħaddiema u anke sidien ta' negozji fraħal ġdid. Il-Partit Laburista dejjem kien viċin in-nies. Fil-fatt, il-Prim Ministru stess qal li l-manifest li ser irressaq il-Partit Laburista quddiem l-elettorat Malti Wawċi ser ikun imnebbaħ mill-idejat li resqu quddiem in-nies. Il-kandidati il-listat varja minn kandidati stabiliti u oħrajn ġodda, xieda ta' partiti li jiġġedded u jħares lejn il-futur tkellmu man-nies li tnejn filgħodu kienu fraħal ġdid. Partiti li huwa viċin in-nies u baqa' anke fi żmien ta' sfida li għaddejna minnu fl-aħħar sentejn. Din kienet evidenti wkoll waqt din iż-żjara, hekk kif bosta fosthom anzjani ringrazzjaw lill-Gvern Laburista li fi żmien ta' pandemija kien ta' spalla għalihom.